kemm ilek tagħmel da x-xogħol? Jiena kent isli il-mżewġ 4 snin 5 u kena qegħdin ngħidu fuq mir-rieħ. Kien hemm Roġar Ġarpol, xiek. U taħdem portiera. Dol il-birek ta' Roġar. Eċċessajt le. U bħedde, jisni dik il-dukali, hu. Għadda ftit ta' żmien. Kent miżewweġ. Għettil għal-mara li t-għamil portiera, tu. U l-għamil portiera li għamilt tam, mifluk ma semmu ġejn, bax għall-lenes, għamilt ta' b'5. U xkien, d-delta, ġi-qasab imberra ħafna. Ma diċ sewa dik, ħattajta, għaxħajtet, mela għan għamil fluk 5, 8, bat it-ranġut. Għamil tuħra ma semmu ġejn kienet kun 5 piedi u nofs. Mela 10 l-enes, kux il-lensa. Allora dejjem. Kont tkun wiesa. Kont tkun wiesa. U tixbita, u tġibet, tiġi sedilek li għambatar. Mela ma semmu kellejtna 33 sena. U issa għandek? Wedu disir maluqa. Mela l-ewwel imurru nitaw il-qasam. U bat nixfuh. U bat xin jiexef. Nġibuh naqtaw il-isin u niferuh. Natfuh u niferuh. Tarma l-portiera u tarġa id-daldala u tibda taħdem. Skont il-tul u l-wisal jkellek. Mbagħad, ovvjament, xint il-lestija tal-laħħa. Naqlewa u naqar. Tara żejjed u tarġa tal-moħra kellek ix-xogħol. Għaw min jitolbok biex tagħmlu partikolari ħabba truf. Zejn, nifrexa fuq il-mejda, il-portiera. Namlela il-reksin hekk. Mattar. Nibbuta bekk. Il-tu taħħa mal-portiera. Naqbad labra u msella. U n-naħar l-oħra ntraqba u ndaħħal. Talla u nġbet. U tiġi hekk. Jiġu nies jgħidu li dik il 10 snin għandna ta' il-ġimgħa l-oħra ġewiet, biex veru ma nħorx minnu. Għalla 13 sena li għandi it-tixjur tas-sajf. Jagħmlu different ħafna mhux kitma. Jiġu ikunu talbu iktar fis-sajf. Iktar fis-sajf milli fix-xitma hu. Abba x-xemx kuħadd. Dar-mira l-sarat. Taħdem partita ġwara għalija. Kieku biex jirbiet ħafna. U mbagħad kien fdemt għall-Uganda ta' Sliema. Dok għalla sejdu xogħol u rabtu. U ġir mal-temp u nurmi do. Kien rejbu bida tira mewċ miela l-bqaw. Sa ma taħan imlu għella. Ma kienx ilu maqsanina xar li għodhom. Insomma, xida għata s-sakina d-sa taħat. Għandu t-firru. Jatfaqqalek il-qasba bis-saħħa. Tiġi għalej. Ikun hemm inċidenti. U xi dajma għara. Mhux ħafna kif rejn ifhem law. Mhux kif rejn. Daqs is-sikkina jaqta l-qasas bejta. Daqs is-sikkina. Qabel kien jinta fuq il-mezza kien tibqa' s-saqf. Issa fuq il-qaxxa u s-siġġew. Nasasaw, mbagħad niżilha. فنرجع نقبض نربطها من تحت ونرجع نسرجيها ونرجع نقبض نهضم. كنت عندك زميلك ورايك ما يعملوا حتى الشغل. كانوا يعملوا يا طفولتي علمت نجلس سبادون نهار يستعلم من الريت ما سمى الغاتو. يقول لي ما يبوش نسمع من الزمان. طفولتي انا ما رضيتش يوفدوا شغل. فوق طايبين خاطر ما رضيتش نعمل زيك. تمام. Allora jidek xeħles mixjon, għal-fa xeħbel. U hemm xi ħadd imħajjar li jgħid. Għallu sa, kulħadd għandu xogħol bej. Għandu xogħol u kulħadd imqabad tajjeb. Imma t-gredu jaħdmuh, għandhom il-ċans li jaħdmu kemm iridu.